Hello, għawkom għall-axħar episodju mis-serji Aħseb u Għara. Insomma, kif jekk l-ewwel darba tisimgħuna, dan huwa serja li talajna Malta Catholic Network kollaborazzjoni ma' Kummissjoni Ġustizzja u Paċi. Illum għall-aħħar episodju ġejna rtqajna l-istess nies tal-ewwel episodju għandna lil Ben u Daniel magħna. Ben id-delegat tal-Arċisqof għaż-żgħażagħ u adolescenti u Daniel l-istess mal-Ġustizzja Paċi. Illum għandna qisu taħlita ta' affarijiet li ħana nitkellmu dwarhom. L-ewwel qisu xtaqna nagħmlu naqa' qisu recap ta' dak kollu li semmejna. Aħna jiena u Mark għamilna 6 oħra episodji bejn wieħed u issa u ħadna xi temi differenti forsi se nsemmuhom ftit. Imma mbagħad nixtiequ nitlu wkoll qishom f'ġiex temi pjuttost linked u kemm ma dak li għadna u kemm fihom infushom biex nagħlqu qisu dal-pakkett ngħidu hekk ta' temi. Fosthom jinkludu ġifieri ġiex temi oħra huma il-komunità politika u il-paċi. Imma qabel ma nitlu fihom dawk. Recap ta' malaj. Mela, bdejna ma' Ben u Daniel u tkellimna dwar il-polarizzazzjoni. Il-polarizzazzjoni. Tajjeb, one point. Il-polarizzazzjoni ta' diskors, l-importanza ta' dialogu, tkellimna fuq l-importanza tal-inkontru bejn in-nies, speċjalment qisu man-nies li ma niltaqgħux magħhom. Jew għax differenti, jew għax niżolaw ruħna minnhom. Tieni tema Mark, tagħmel anti? Mbagħad tkellimna fuq il-prinċipji hekk u d-dinjità tal-persuna. Tkellimna dwar il-prinċipji ta' tagħlim soċjali tal-Knisja li hemm ħafna prinċipji hemm 7-8 skont kif jagħmluhom fil-kategoriji tagħhom. Imma jisu l-kol kemm huma iduru xi ftit mad-dinjità tal-persuna, għedna li hemm ħafna prinċipji, imma l-prinċipju tal-prinċipji huwa d-dinjità tal-persuna. Tkellimna ftit fuq il-missjoni tal-Knisja u id-djakonija u anke qisu l-biblical roots tat-tagħlim soċjali kemm kind of preaching mhuwiex biss li ngħidu l-kelma tal-Alla imma li ngħixuha. Tħanna ftit dwar il-familja? Dwar il-familja ma' Claire Simon. Hemmhekk rajna ħafna affarijiet, ġifieri rajna familja normali sa ċertu punt u tlabnihom qisu jagħtu l-testimonjanza tagħhom. U rajna kemm qisu l-ideali dejjem għandna nżommu quddiem għajnejna fl-istess ħin il-ħajja ta' kuljum, il-ħajja reali, ħafna drabi qisu toħloq tensjonijiet bejn l-ideali u r-realtà. Ħafna drabi bejn żewġ ideali ta' ġifieri naf li inti tagħti importanza lix-xogħol tiegħek, fl-istess ħin importanza lill-tfal tiegħek, importanza lill-mara tiegħek, importanza lit-tfal. Ġifieri hemm tensjonijiet li qatt ma jistgħu jissolvew darba l dejjem u li jirrikjedu qisu discerniment kontinwu. Ekku. Inti użajt kelma normali, sar vera toġobni. Għax ħafna drabi nimmaġinaw ħajjiet straordinari, imma fir-realtà kollha ngħixu ħajjiet normali bl-struggles u d-diffikultajiet kollha, t-tensjoni tinżamm. Naħseb ħarġet kollha fil-fatt dik qisu u normali dejjem l-inverted commas. Imma qisu li n-normal mhuwiex copy paste tal-ideal imma hemm. Fil-fatt semmejnija f'dak l-episodju tal-familja semmejna li meta avviċinajnihom lil Claire Simon għadulna isma' aħna maħniex perfetti ta' jisu għana għednilhom propju għalhekk fis-sens mhux għax m'intawx perfetti ma x'intom normali f'da sens ta' xi ħadd li qed jipprova jagħmel mill-aħjar li jista' biex jgħix il-valuri tiegħu. Imbagħad kien tkellem fuq l-ekonomija u naħseb f'dal-episodju jiena vera ħarġet b'mod aktar ċar. Hemm biss wieħed jiena, sorry, għax qed niftakar l-ambjent l-ewwel wieħed. Ħanna tkellem fuq l-ekonomija, bad ngħid għalfejn ftakart fl-ambjent, imma fl-ekonomija vera ħarġet ċara kif kollox ikonness. Ġifieri konna diġà naraw għal din fl-episodju ta' qabel, imma qisu f'dak l-episodju vera ħarġet li litteralment kollox
one thing leads to another, it's tipo mhux domino effect, imma moviment. Tkellimna kif anki jekk hemm nuqqas ta' xita fl-Indja, jew climate change isu l-effetti qed jidhru fl-Indja bħalissa aktar minn postijiet oħra, b'xi mod jew ieħor dan ħajeffettwana għax ħajjonqos il-qamħ flimkien mal-gwerra fl-Ukrajna, da ħajolqot lilna, ġifieri ma nistgħux nisseparaw la ġeografikament u laqqas tematikament ngħidu mela l-ekonomija li hija l-ambjent għalih, ix-xogħol għalih, kollha huma ħaġa waħda u dak huwa in a way sabiħ tat-tagħlim soċjali tal-Knisja li jġib flimkien daw it-temi kollha. U l-ambjent insejtu, fakart fih għaliex kienu għandhom dil-affarijiet li semmejna waqt dal-episod tal-ekonomija li tipo il-flok li nixtri mhux biss il-flok li strajtien, imma il-flok li strajtien u minn ġabu l-ħanut u minn għamlu x'effett kellu fuq l-ambjent. Tkellna fuq l-ambjent biex ta' storja. Kważi nsejt issa għax fuq l-ambjent, għandna ħafna affarijiet. L-ambjent naħseb waħda mill-affarijiet li ħarġet kienet li ovvjament għandna nagħmlu pressure fuq min għandu awtorità fuq il-politiċi, eċċetera, biex ċerti affarijiet jinbidlu ċertu policies li bħalissa jagħmlu ħsar l-ambjent naraw kif jistgħu jinbidlu. Tajjeb. Imma fl-istess ħin ir-responsabilità tagħna, ġifieri li anke fiċ-ċokon tal-ħajja żgħira tagħna, il-kol kemm aħna nistgħu nieħdu passi favur l-ambjent u l-kol kemm aħna nirridu nagħmlu eżami tal-kuxjenza biex naraw x'qed nagħmlu bħalissa li jista' jsir b'mod differenti. U l-aħħar wieħed kien ix-xogħol li qisu naħseb kien linked ħafna mat-tema tad-dinjità tal-bniedem. Qisu għalfejn naħdmu u l-importanza li nipproteġu d-dinjità tal-persuna fix-xogħol tagħha fil-ħajja tagħha. Ma nafx Mark inti jekk kienx hemm xi affarijiet nista' saqsi Mark aktar għax hu kien preżenti għal kollha first hand experience. Isu kien hemm xi affarijiet li rajthom running theme minn waħda l-oħra? Hemm jitnej minnhom diġà semmejthom, jiġifieri kwestjoni tad-dinjità li qed inti li fl-aħħar mill-aħħar fiċ-ċentru tat-tagħlim soċjali tal-Knisja u għalfejn il-Knisja titkellem b'ċertu mod hemm id-dinjità tal-bniedem maħluq fix-xbieħ tal-Alla. L-oħra semmejniha li kollox huwa konness ma nistgħux nisseparaw. It-tielet ħaġa hija isu il-fatt li l-Knisja ħafna mill-mistoqsijiet fl-episodi kienet imma l-Knisja għalfejn titkellem fuq hekk, il-Knisja għalfejn titkellem fuq hekk. U di nisimgħuha ta' spiss, il-Knisja x'tindaħal isu dal-affarijiet l-ekonomija, x-xogħol, l-ambjent għalfejn ma toqgħodx fis-sagristija, ma toqgħodx fil-liturġija tagħha, nisimgħuha ħafna. U di ħarġet ħafna drabi isu l-risposta hija għax il-bniedem, skużawni, għax il-Knisja jinteressa mill-bniedem. U di jisu hija l-missjoni tal-Knisja li tħabbar ħabar tajba lill-bniedem, ovvjament aħna nemmnu l-ħabar tajba huwa Kristu, bil-mod kif aġixxa, bil-kliem li qasam magħna, u dan il-kliem huwa ħabar tajba għall-bniedem fl-oqsma kollha ta' ħajtu. Allura inti ma jistax ikun hemm qasam tal-ħajja tal-bniedem li Knisja ma jinteressajx. Fl-aħħar mill-aħħar nistgħu nissimplifikaw b'dal mod. Naħseb ħaġa oħra niqafaw inkella dur redded hija li aħna ninsabu quddiem ħafna sfidi. Ġifieri mingħajr ma nkunu u taħ nitkellmu fuq iktar tard mingħajr ma naqtaw qalbna, mingħajr ma nkunu negattivi u ngħidu noqogħdu nibku, eċċetera. Naħseb qegħdin fażi tal-umanità, naħseb kull fażi għandha l-sfidi tagħha. Imma forsi qegħdin fażi hekk partikolari fejn għandna ħafna sfidi f'daqqa. U dan fuq livell lokali u fuq livell internazzjonali. Ġifieri semmejna d-dinja tax-xogħol qed tinbidel hekk brata maġla bi sfidi kbar. Semmejna l-sfida tal-ambjent, ovvjament. L-ekonomija li jisu qed nirrealizzaw li ħafna drabi ekonomija li toqtol kif jgħid il-Papa Franġisku, mhix ekonomija għall-bniedem, imma jisu l-bniedem mas-servizz ta' l-ekonomija. Libna kollox. So ġifieri naħseb tajjeb li nirrealizzaw li l-sfidi huma ħafna, l-sfidi huma anke ta' ċertu toqol.
U allura l-mistoqsija hija x'se nagħmlu. Però naħseb ukoll li tajb li narfu li għandna lodda biex nelbu dan kollu, ġifieri ma nix naqtaw qalbna. U ħana dak li rwol tagħna bħala kommissjoni li nagħmlu aktar faċli li n-nies jarfu x'inhi din lodda u li ma nix naqtaw qalbna. Fl-aħħar mill-aħħar jekk naqtaw qalbna ma nkunux insara, għaliex aħna li tkun nisrani huwa li tkun persuna ta' tama fl-aħħar mill-aħħar. U l-programm qabel ma ngħaddu isu għall-lodda u x'inhi d-direzzjoni li tipproponina l-Knisja, il-programm jismu Aħseb u Ara. Wieħed jittama li wara daw il-programmi nkunu ħsibna, rajna, u issa tiġi l-parti tal-azzjoni. Eżatt. Ma l-lodda, ġifieri. Ma kemm tiġriju li niddiskutu ħafna naraw, ħafna naqraw, nidħlu f'dawn l-echo chambers fejn nisimgħu l-istess nies, allura ma niddialogawx. Imma xi naslu għall-azzjoni neħlu. Issa jista' jkun hemm biżgħat, jista' jkun hemm ma nafux kif għandna nieħdu azzjoni. Naħseb din il-Papa kien qala, ġifieri li nintefgħu u nippruvaw. Ġifieri might not get it right, imma għal-naqas nkunu għamilna x'ħada minna l-pass, għamilna l-ewwel pass. U nittamaw li dan programmi kienu l-ewwel pass li għal-naqas we're encouraging id-diskussjoni li ssir fuq dat-temi kollha. Però naħseb ukoll li tajb li nirriflettu li l-ebda azzjoni mhux se tkun perfetta. Ġifieri u għalhekk tajb li taħseb u tara, ġifieri li fl-azzjoni stess li aħna nagħmlu tajb li dejjem ikun hemm element ta' riflessjoni għaliex tajjeb li nżommu ruħna dejjem konxji ta' dak li aħna qed nagħmlu. Eżempju forsi nistgħu nġibu dal-ħafna idejat bħalissa li nkunu iktar għal-ambjent aħjar, eċetera. Pereżempju, xi ħadd semmi li milux din l-idea tal-veganism illi hija xi ħaġa tajba fiha nnifisha għax inti qed tipprova ma tikolx iktar laħam, anki minħabba l-effett li dan qed ikollu. Però li ġara pereżempju illi għaliex ħafna nies mbagħad bdew jieħdu l-kinoa, din affettwat ħażin xi nies fl-Afrika li l-kinoa kienet l-staple food tagħhom. Jiġifieri tajjeb li tieħu azzjoni, però tajjeb li tibqa' tirrifletti għaliex anki azzjoni tajba jista' jkollha konsegwenzi li negattivi, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar importanti li nħarsu lejn l-istampa the bigger picture kif ngħidu wkoll. Fil-fatt waħda modi ta' kif aħna bħala ċittadini ma bħala nsara nistgħu naffrontaw dawn l-isfidi kollha hija li nsiru aware u li nfittxu li nserħu fuq il-komunità. Jien naħseb dawn l-isfidi kif qed tant huma kbar, tant huma challenging li faċli li aħna nħossuna kompletament overwhelmed u mingħajr saħħa u naqtaw qalbna għax waħedna. Fil-fatt dawn ma concerns li jaqduna bħala sara, jaqduna bħala umanità kollha kemm hi. Importanti naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi li bħala nsara nibnu komunitajiet li jistgħu jgħinuna naffrontaw dawn is-sfidi flimkien. Infatti nara li ġieli jkun hemm xi suġġett partikolari jkun għal qalbek u inti tibda tgħid immastra fil-komunità tiegħi ħadd mu jifhem jew ħadd mu jara din is-sitwazzjoni ġejja. Le, forsi mhux dejjem jarawha komplement tal-komunità, però naħseb għandna dmir dak li qed naraw aħna naqsmuh mal-oħrajn, jiġifieri ma ngħidux għax ħadd ma jagħti każ lis-sitwazzjoni partikolari, imma jien kif ħanibda niftaħ għajnejn il-ħuti fil-komunità mill-ħbieb tiegħi, il-familjari tiegħi biex jibdew jarawha din ir-realtà bil-mod u bil-pass tagħhom. Ħafna drabi nassumu li ħadd ma jinteressa, imma kif nibdew aħna nitkellmu fuq ċerti affarijiet, ngħidu wara da, qatt ma ħsibt li speċi għandu dawn il-concerns li għandu dawn l-interessi wkoll, imma qisu nassumu li ħadd ma jinteressaħ u fil-fatt ħafna drabi l-oħrajn ħadd ieħor forsi ma jkunx qed ikun daqshekk vokali dwar ħaġa vociferous għax ma jkunx jaf minn fejn jibda. Fejn jibda.
U jkun hemm dik l-element ta' biża' jekk nitkellem kif ħajarawni, kif ħajda, ma nafx biżżejjed fuq is-suġġett l-oħra ma nitkellimx, il-komunità forsi qed tiġġudikani, s-soċjetà. Hemm dawn il-concerns ukoll, naħseb irridu nibdew billi nelbu din il-biża' xi ftit, nibdew bil-ftit, ma nimmaġinawx proġetti kbar u naħseb dak huwa sabiħ li konna ngħidu tan normali li inti tibda mill-affarijiet żgħar konkreti. Kultant l-ewwel pass huwa iktar diffiċli. L-iktar diffiċli għax kif qed tgħid inti tibża li tidrikra, eċetera. Ovvjament jibqa' importanti dak li semmejna fl-ewwel programm ukoll id-dialogu għaliex li jiġri wkoll ġieli li meta ħanna nikkonfrontaw l-idea tagħna ma' nies oħrajn fil-komunità, jekk ma jkunux eżatt bħalma huma l-prinċipji tiegħi u l-idea tiegħi, nispiċċaw jisna minflok nibnu il-pontijiet iktar naħarquhom. Mentri fil-verità jekk pereżempju aħna qed nitkellmu jiena fuq climate change imma mbagħad ma naqblux fuq xi ħaġa fit-trasport jew ma jfissirx li m'għandniex naħdmu flimkien. Importanti li naraw dawk l-aspetti li naqblu fuqhom u naħdmu għaliex importanti li naħdmu f'komunità iktar milli naħdmu għalina waħedna. Għax nirċievu ħafna reżistenza. Ġifieri ħallija isu jekk jiena kbir u tipo nagħtu l-ambjent mela it-tnejn ħammorru nixtru saħħa partikolari. Imma it takes more effort, it takes more time, it takes everything. More money. U isu faċli. Dejma jkun hemm reżistenza għal xi ħadd isu jaddottax imma meta mill-għażla kontra normal. Dak li huma jqis normal dejjem ikun reżistenza kontrik. Mentri jekk jiena ma żgħażla jekk mhux toħloq support structure. Għandek almenu support structure li jien tista' nagħmel dak l-effort kollu waħdi. U naħseb ħafna mill-affarijiet li semmejna jinvolvu di kelma kbira, ma konverżjoni. Il-kelma kbira. Semmejnija wkoll. Ekku, fl-ekonomija u fl-ekoloġija wkoll. Konverżjoni tfisser, kelma tfisser bidla fid-direzzjoni. U norbot ma dak li kienet qed tgħid imma ħafna drabi huwa eħfef li jiena nibqa' għaddej kif jien. Għax hija whatever il-triq prinċipali ħanejtek. Jekk jiena għal raġunijiet tiġi ta' valuri għal raġunijiet evanġeliċi, ngħidu hekk, ħanbiddel id-direzzjoni, titlob effort, tfisser li probabbilment nissepara ruħi mill-bqija tal-vjaġġaturi. Allura, meta nitkellmu fuq konverżjoni, ma naħsbux mill-ewwel xi konverżjoni San Pawl waqa' minn fuq iż-żiemel, ġifieri mhix f'sens dik konverżjoni partikolari, ma konverżjoni tfisser li jiena nieħu deċiżjoni imma deċiżjoni. Jiġifieri ħadd titlob a conscious decision and an effort u probabbilment ħafna iktar effort milli kieku nibqa' għaddej. Biex jiena ngħid din l-għażla ta' fejn ħan nixtri ħwejjeġ, semmejna dan eżempju, ħa noħodha u ħadd iswili. Kemm lesti nagħmlu dan is-sagrifiċċju dik il-mistoqsija. U hija konverżjoni wkoll għaliex mhix sempliċi deċiżjoni li tagħmilha bil-moħħ. U fil-fatt it-tagħlim soċjali tal-Knisja dejjem jitkellem fuq żewġ binarji li inti tagħmel din id-deċiżjoni fil-moħħ, però tkun ukoll akkumpanjata mill-bidla fil-qalb, fl-ispirtu. Ġifieri u hemmhekk fejn jidħlu valuri iktar profondi li se jdawlu dawn id-deċiżjonijiet. Tfakkarna ħafna dak li għadt f'waħda mill-littri qiegħda lil San Pawl, be transformed in the renewal of your mind. Aħna proprjament il-konverżjoni x'inhi qed inbidlu l-mod ta' kif naħsbu, ġifieri d-dinja tippreżentalna din it-triq kif konna qed ngħidu ma fir-realtà aħna ħanieħdu triq oħra. U dik ħadbidlilna l-perspettiva, mhux biss it-triq u l-friction li ħanintaqgħu magħha, imma aħna ħanaraw id-dinja minn mod ġdid. Mod li Alla jixtieq isalva l-bniedem f'di situazzjoni partikolari, ġifieri jekk qed ngħidu l-ambjent, is-salvazzjoni qiegħda l-ambjent ukoll fis-sens mhux
Salvazzjoni, il-bniedem ikun salva xed jara u jipprova jaħdem għal din is-soċjetà aktar ġusta, għal ħutu l-bledmin. Imma ġifieri nina naħseb tajjeb li ninsistu mhux biex naqtaw qalb in-nies, anzi, ma li din il-bidla it's not cost free ħafna drabi. Ġifieri forsi di waħda mill-affarijiet li aħna ħafna drabi maħniex onesti ma' nafusna, forsi anke fuq livell isu politiku wkoll kultant ma jgħinunix. Biex nagħti eżempju di tal-konverżjoni ekoloġika, jisu naħsbu li we can just tweak some things at the edges u l-affarijiet jibqgħu għaddejjin kif huma mingħajr ma ngħidu le għal xejn. To have the cake and eat it, okay? Ma naħsibx li din hija reali, hija realistika u qed nagħmlu ġustizzja ma nafusna nibqgħu jisu nilludu lil xulxin li jisu din il-bidla favur iktar ġustizzja, favur iktar kura tal-ambjent hija cost free. Ekku, inkella jibqa' biss lip service, nistgħu niddiskutu niddialogaw u nagħmlu ħafna affarijiet sbieħ, il-bażi tiegħu essenzjali, imma tibqa' biss fuq il-kliem. Jiġifieri nieħu l-eżempju tiegħi, ġifieri li għażilt nuża r-rota bħala mezz ta' vjaġġar, swietni, jiġifieri irrid naqdef nofsija kuljum u ġej sejjer. Tajli tħu pjaċiri iva, imma xorta, ġifieri m'iniex ġej fuq minn ġej kollha btiġi li tkun ix-xita ġieli. Imma meta nqis, ġifieri meta jkun hemm dawk il-ġranet fejn jien inqum fil-għodda m'għandix aptit, niftakar the bigger picture. Ġifieri jien għalfejn għażilt din it-triq biex nara aktar il-komunità ħajja fil-lokalitajiet tagħna, jien nista' nieqaf nitkellem qed nagħmel pass differenti. What two cents tiegħi, imma dak what two cents li għażilt nagħmel jiena. Li ma ġiex cost free, jiġifieri meta sħabit bija għax jiena mmur nivvjaġġa biha, dik għażla tiegħi, jiena bqajt nagħmel dik l-għażla u għażilta. Hija bidla kif edna fil-moħħ, bidla fil-qalb, imma li twassal għall-azzjoni. Sarraf azzjoni konkreta. U hawnhekk ukoll fejn ir-reliġjoni twemmin tagħna li hu jgħin għaliex aħna ovvjament is-soċjetà llum tgħidlek le għas-sagrifiċċju, le għal xi ħaġa inqas, però aħna fir-reliġjon tagħna għandna inbuilt dawk l-elementi, ġifieri minnix wisq li spiċċajna żmien ta' lejt li kien qablu kien hemm żmien ta' Randan 40 jum ta' ċaħda, avolja nistaqsi nifsi stess xi ċaħat minnu inbagħti ftit biex nirrispondi, però fir-reliġjon tagħna wkoll hemm dawk l-elementi bażiċi li jgħinuna anki għal dawn il-forsi problemi li mhumiex forsi ma narawhomx daqshekk relatati ma' reliġjoni. Inti qabel semmejt għandna l-għodot, ġifieri m'għandniex naqgħu qalbna għax għandna għodda għandna l-għodot jisu li jistgħu jgħinuna. Għalx ix kont tirreferi għal dawn tip ta' valuri? Hemm ħafna għodot li fosthom dan li għadni kif semmejt il-kultura tas-sagrifiċċju li niċċaħħad minn xi ħaġa. L-għodda tal-komunità li semmejta inti wkoll. Ġifieri għandna wkoll ħafna tagħlim fosthom pereżempju ġieni f'moħħi l-enċikliċi tal-Papa, l-enċiklika Laudato Si tal-Papa Franġisku pereżempju. Pereżempju din l-enċiklika interessanti għaliex meta ħarriġa l-Papa ftit li xejn anke fl-ekonomija, eċċetera, konna qed nitkellmu u nħarsu bis-serjetà lejn ċertu issues u l-Papa kien pjuttost radikali, kien waħdu fuq dan. Però illum wara dak iż-żmien li milux ħafna, id-dinja qiegħda in line kważi ma dak li qal il-Papa. Tipprova tieħu tmur. In line bil-kliem. Ġifieri SDGs u x'nafina, ġifieri imma meta ħarġet ma kienx daqshekk, ġifieri kien hemm ħafna iktar reżistenza. Ġifieri naħseb jiena li tajb li narfu li għandna dawn l-għodot li qed jgħinuna u li nistgħu mbagħad kulħadd jużhom kif
kif iħoss l-aħjar biex kifet diġà ma naqtawx qalbna imma nwaslu għal-bidla li aħna nixtiequ fis-soċjetà. U int Ben, x'taħseb li huma l-għodot prinċipali tagħna biex ma naqtawx qalbna? Jien naħseb l-ewwel nies il-komunità. Għavol li forsi l-komunità taf tkun rezistenza ħafna drabi, ma l-komunità hija a very big strong point. Issa l-komunità tista' tfisser ħafna affarijiet. Il-familja tiegħi stess, il-beberiji, il-komunità ta' fidi, parroċċi, komunitajiet, movimenti, eċetera, u anke s-soċjetà. Li tkun profetiku, għax il-Papa Franġisku dak li kien profetiku, ħafna drabi ġirek tħossok waħdek. Imma meta inti tibda tiddiskuti, tiddialog tgħid tara. Ġiri, il-komunità ta' fidi tibda tik is-saħħa biex inti ma tħossokx waħdek meta toħroġ at the forefront b'dan il-messaġġ. X'jaf tkun imsejjaħ biex tagħmel pass partikolari li jkun profetiku, f'dal każ kif għamel il-Papa. Aħna forsi nkunu profetiċi f'affarijiet żgħar, jista' jkun affarijiet kbar, ta' skont il-bniedem sewwa. Imma naħseb il-komunità li inti ma tħossokx waħdek, iżolat, anke jekk forsi inti iżolat fl-idea, imma għandek min qed ifakrek li inti m'intix waħdek qiegħed f'grupp ta' nies li qed naqsmu dil-mixja flimkien. Hija essenzjali. Jien naħseb għodda essenzjali oħra li jiena l-insara speċjalment hija t-talb. Jiena naqa' ħafna fid-diffikultà nabda naqta' qalbi meta nara d-diffikultajiet u eżerċizzju li qed nipprova naqsam ħafna nies u qed nipprova nagħmlu jien għavolja mhux dejjem inżommu hija li inħares lura kull 6 xhur. F'da 6 xhur fejn rajt il-Alla jaħdem f'ħajti fis-soċjetà ma' nies qed naħdem magħhom. X'kien il-frott li rajt, anke mhux qed ngħidu xi frott kbir, ma l-grazzi li bdew nosservaw, il-grazzi li bdew jinaraw. Għax ħafna drabi tkun għaddej fil-ġurnata tiegħek għaddej. U tibda taħseb għax forsi inti m'intix tara frott jew m'intix tara tibdil. Allura m'hemmx tibdil le, jista' jkun iż-żerja bdiet tinżera. Kien hemm persuna sematek li jekk ma taqafx u taħseb fuqhom tibda taqta' qalbek. Allura tajjeb li tajt isma' jiena waqaf ġurnata u nirrefletti fuq l-aħħar 6 xhur. F'dal proġett, f'din il-mixja li qed nagħmel jiena, qed nistieden il ħaddieħor niddialoga ma' ħaddieħor. Rajt il-Alla jaħdem? Żgur ħadem, żgur, jiġifieri mhux forsi ħademx, żgur kif ħadem irid nirrifletti fuqu. U kif ħadem fija wkoll. Għax ħafna drabi t-tibdil li kienet isir huwa fija, renewal of the mind huwa tiegħi, il-battalja primarjament hija tiegħi. Miegħi nnifsi u kif dik l-azzjoni ħanibqa' ngħixha amidst all the difficulties. Naħseb xi ħaġa qisu li tibien ma nafx hekk semmejtix inti Daniel imma Ben kienet ħafna fit-ton li l-fidi tagħna tina t-tama. Ġifieri qed nitkellmu fuq kif ma naqtawx qalbna, imma il-fidi tagħna tina diġà qed tina dik li diġà hija ħaġa kbira. We live in hope. U naħseb meta npoġġuha quddiem il-fatt li ngħixu ħafna naffaċċja ħafna sfidi fuq kull livell ta' ħajjitna, il-fatt li qisu tagħtilna gift wrapped b'ċoff kważi, diġà huwa qisu asset kbir mhux biss ta' konsolazzjoni għalina imma għodda biex nużawha ma' ħaddieħor u biex naqsmuha. Ġifieri qisu jiena ma tkellimna fuq għadi meta konna qegħdin nagħmlu riflessjoni fuq dal-vjaġġ li għamilna l-importanza li mhux biss ngħidu le għall-affarijiet u mhux biss nifqu sal-attiviżmu imma wkoll li miegħu jkun hemm din l-ispirtu ta' tama ta' mħabba ta' relazzjoni li ma semmejniex fil-bidu ma naħseb dik hija wkoll running team li kienet fis-serje sieħa dik ir-relazzjoni on all levels, even with myself, with the people around me, with the environment, with God. If you don't believe in God as well, even the relationship with something greater. Ġifieri aħna nitkellmu ovvjament il-fidi tagħna tina l-Alla Trinità. Imma anka għal min hemm ħafna nies nbarra magħhom li ma jemmnux fil-greater being packaged in the way that we're used to relating to it. U dik ir-relazzjoni wkoll fis-sens it-tama f'dik ir-relazzjoni wkoll hija ta' għodda kemm għalina
kif għattilkom, kemm għalina, kemm on a greater level on what we do and who we are. Yes. Jien naħseb bħala nsara, ġifieri aħna f'ħafna mill-programmi ftit li xejn semmejna isu insara mhux insara, ġifieri kien waħda mill-affarijiet isu li ridna nagħmlu isu dal-lingwaġġ jista' jinftiehem minn kulħadd. Fl-istessin isu fl-aħħar programm tajjeb isu li naraw minn fejn bdejna u x'inhi isu l-fidi li tanimana. Intu titkellem, jisu ġitni f'moħħi l-episodju, tal-disċipli ta' Emmaus. Jisu ir-relazzjoni, u anki dak li kont tgħid inti Ben. We are people of hope and we are Easter people. Easter people and hallelujah is our song. U dal-episodju tal-disċipli ta' Emmaus jisu joqgħodni ħafna hemm il-mixja tad-disċipli ma' Ġesu u qalbu maqtuwa kif ħafna drabi forsi nkunu aħna. U il-Papa di semmiha wkoll anki issa bil-proċess tas-sinodu, jisu aħna bħala bnedmin dejjem nfittxu r-riżultat. U r-riżultati ġifieri għandna proġett, l-action points, l-indicators, u x'se jaħroġ wara proġett. Tajjeb il-mod ta' kif taħdem bil-fors b'xi mod irid ikollok dan. Imma bħala insara ngħid jiena irridu nagħtu valur fil-mixja stess. Mhux għax m'għandniex nagħtu każ il-frott li qiegħed fl-aħħar, imma l-frott qiegħed fil-mixja. Nirrepeti. Fuq dal-livell, fuq dal-proġett. Rajta dik, ġifieri. Xif il-frott huwa fil-konverzazzjonijiet li kellna. Anke l-mixja tiegħu ta' Malcolm Preparation kien hemm ħafna naħseb ngħidilha konverżjoni fil-mod kif naraw l-affarijiet u kif nitkellmu u kif naħsbu. Barra ovvjament ukoll il-rigal ta' konverzazzjonijiet man nies kollha li ġew, ġifieri issa x'jiġri at the end of this project jekk joħroġ, jekk jaraw in-nies, kemm jaraw in-nies, kemm isibuh utli. Isu mhux importanti, imma diġà kien hemm valur minħabba l-attitudni, naħseb diġà kien hemm valur fil-vjaġġ li għamilna ġast il-proċess mingħajr ma biss wasalna għal. Il-proċess hekk huwa. Isu U l-disċipli ta' Emmaus wara li jarfu fil-qsim tal-ħobs jirrealizzaw li l-frott kien diġà jgħidu kif ma ħabbritniex qalbna aħna u nitkellmu. Jiġifieri daw diġà kien hemm il-frott hemmhekk, ovvjament ma kinux aware. U naħseb jiena jiġrilna l-istess, speċjalment dil-ħidma għall-ġustizzja, ħidma għall-dinja aħjar fejn ħafna drabi nkun onesti, frott immedjat. Ma narawx. Nkun onesti. Trid tara li l-frott qiegħed fil-mixja stess. Issa bieħtet l-istorja dejjem ninsew li kien hemm vjaġġ ieħor wara lura. Għall-komunità. Għall-komunità. U differenza kemm damu biex jimxu sa' Emmaus u kemm ġrew allura. Ekku. Dik dejjem taffaxxinani, id-differenza fil-ħin u it's-separated. Kellhom it-turbo boost. Però wieħed li tajjeb jara ġifieri. Tbaħseb ta' dik. Daw kellhom ġifieri l-mixja ta' konverżjoni waslu ġifieri raw il-frott li rċevew diġà f'dik il-mixja, imma ma wafqux ma l-ħaqna le hemm fadal iktar ġifieri anke meta tkun qed naħdmu jiena fil-ġustizzja biex naraw il-ġid komuni għaddej. There will never be a stop to the journey, ġifieri da mhux ħansolvu l-problemi aħna u qas aħna msejħin biex insolvu l-problema. Imma ħanaraw nemmen li naraw isu dat-tappi imma aħna ħnibqgħu nimxu. Dik li sejħilha jiena holy restlessness. Min joħodha bis-serjetà dil-missjoni in a way u da huwa salib, there will always be this restlessness because there will always be people who can be accompanied, there will always be situations of injustice. It-tentazzjoni li rridu nevitaw hi, u di semmejnija fl-aħħar programm, illi naħsbu li aħna xi allat u li kollox jiddependi fuqna. Assolutament. Għalidna eżempju fqar ħajkunu magħna l dejjem. Ekku, sfortunatament. Ġifieri
Ovvjament ma rridux mbagħad nagħmlu bil-kontra għax ħajkunu hemmhekk dejjem. Once again, it's a tension. Hemm tensjoni, it's a healthy tension, u żewġ estremi li rrid nevitaw li kif qalben il-peti għamilna l-biċċa tagħna mela issa nistgħu nistruħu għal dejjem, u t-tensjoni l-oħra hi li nitlu f'dan l-iperattiviżmu li naħsbu li kollox jiddependi fuqi u li ma nifuqat. U ta' meħsar li jekk innifsek u ta' madwarek. U kważi tnaffar il-ħaddieħor milli jidħol fi dialogu miegħek biex jibda jara dik is-sitwazzjoni. Ġifieri kemm narawha meta niddiskutu ċertu sitwazzjonijiet, eżempju inġustizzi fuq ix-xogħol. Jekk tisma' l-persuna dejjem jeqret fuq l-istess sitwazzjoni, u ngħid jeqret apposta ġifieri għax mhux jiddialoga qiegħda, dan tkun tant taħal f'ċiniżmu li qed jgħajjal ta' madwaru li inti qed apoj ma rridx nisma' iktar. U minflok qed inħeġġu kultura ta' nies qed jaħsbu jiddialogaw, qed innafruha. Allura, importanti li nifhem li jiena għandi dmir nagħmel xi ħaġa imma m'iniex jien dak li ħansalva s-sitwazzjoni. U li kif qed inti ġifieri ma nkunux biss negattivi fis-sens to denounce and denounce kif semmit qabel Emma, ġifieri li fejn sitwazzjoni ta' inġustizzja importanti ħafna li aħna nollu leħinna. Fl-istess ħin irid ikun hemm il-good news. Fis-sens ta' once again bil-kliem u bil-fatti x'qed noffru aħna bħala alternattiva. U anki il-mod ta' kif nagħmluhom daw it-tnejn to denounce and denounce jista' jkun hemm mod distruttiv tal-persuni fl-aħħar mill-aħħar. U jista' jkun hemm mod li aħna ninkoraġġixxu li aħna niġbru n-nies ta' rieda tajba. Il-mod dejjem ngħidha di forsi hija fissazzjoni tiegħi, il-mod huwa importanti daqs il-x'nagħmel. Eżatt. U tajjeb li ħafna drabi r-risposti passati mhux dejjem tajbin għal sitwazzjoni tal-lum. U ma jfissirx li għax nikkritika inġustizzja jew il-passat, imma rrid naħseb ukoll jiena mela qed nara din l-inġustizzja jew qed nara dis-sitwazzjoni fis-soċjetà tiegħi, irrid naħseb outside of the box, b'kreattività ġdida imnebħa mill-iskrittura, mill-fidi tagħna biex toffri proposta ġdida. Ġifieri ma nistax biss nitkellem imma rrid ngħid isma' there is another option. Will it always work? Le, ma forsi b'dik l-initial idea tiegħi jaf joħroġ ħadd ieħor u jibni fuqha, jew jieħu spunt minnha u jgħid ara din kien joqosna biex noħolqu soluzzjoni. U fil-fatt xi ħaġa punt li xtaqt li nagħmlu wkoll huwa is-servizz fil-politika. Għaliex tajjeb li wieħed joħlom, li dialoga, però importanti wkoll li fl-aħħar mill-aħħar il-governanza tas-soċjetà tagħna hija infassla mill-politiċi. U aħna bħala nsara wkoll għandna dmir illi nidħlu f'din is-sistema fil-politika. Sfortunatament ħafna drabi aħna nitkellmu fuq tiċċappas bil-politika bħala xi ħaġa negattiva. Però anki semmija Papa Benedetti u ħafna papi oħrajn qabel u wara l-importanza tal-irwol tan-nisrani bħala ċittadin fis-soċjetà, fil-polis, fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-mod kif nistgħu nġibu il-frott fis-soċjetà. U ovvjament ma ninsewx dak kollu li għedna diġà fuq flimkien, kif naħdmu flimkien, eċċetera. U forsi xi ħaġa li aħna nistgħu nagħmlu huwa li naraw kif anke nistgħu nbidlu il-mod ta' kif issir il-politika kemm f'pajjiżna ma mhux biss għax dan mhux biss. U nħoss li f'Malta hu ħafna biża'. Ġifieri hawn il-biża' għalfejn għax inħossu li hawn jiġux partiti kbar, allura jekk ngħid xi ħaġa ħajillejbiljawni ma' partit jew ma' ieħor. Fl-istess ħin hawn il-biża' tat-tiċpis, allura jisu kważi li tkun involut f'attività politika qed niċċappas mal-ħażen ta' xi wħud mill-politiċi jew l-iżbalji tagħhom. Ma fir-realtà hemm kuraġġ kbir, ġifieri jiena nammira l-politiċi tagħna llum li b'kull diffikultà li affaċċjaw jidħlu għaliha. Fl-istess ħin inħeġġeġ lil ħadd ieħor ngħid isma' it's time anke li nxammru daqsxejn il-kmiem aħna u nagħmlu l-parti tagħna. Insomma, ma nqogħdux nibbiżgħu
mid-diffikultajiet ħan niltaqa' magħhom għax Faċli tikkritika. faċli tikkritika. U li toqgħod gallerija ma tassolvi xejn laqas. Isu għax aħna kważi anke nibbiżaw nagħtu l-opinjoni tagħna, jiġifieri how we view particular situation għalfejn għax inkella niġi outcast. Allura dik huwa l-prezz konna ngħidu qabel, prezz li titħallas. Li jekk aħna naraw xi ħaġa li mhux ġusta, għandi dmir nitkellem. U li noqgħod gallerija mhux m'iniex nieħu azzjoni, qed tieħu azzjoni qawwija anzi. U tħanna f'dan ritmu jisu bejt noqogħdu ngħidu xaw lejja fil-politika, le naħseb biża li jittieħdu l-kumditajiet li qed ngħix fihom. Hemm element waqt titkellem fakkarni hekk fl-idea ta' peace building fli ħafna drabi qisu naħseb konna semmejnija fl-ewwel episodju wkoll li tipo li l-paċi tfisser għalina qisu nasbuha li ma tagħmel xejn u qisu ma tmiss maħat għax ma tridx toħloq konflitt, mentre fir-realtà jirrikjedi kif qed tgħid inti, tirrikjedi li tqum minn fuq is-sofan u x-xamar kmiem u tiċċappas. Tipo dak hu ma nistgħux nitkellmu fuq il-paċi mingħajr ma nkunu lesti fuq il-paċi fis-sens ta' ovvjament il-paċi huwa frott ta' ġustizzja u l-imħabba le, ġifieri jekk aħna din u l-verità jekk qed titkellmu fuq li nkunu verutu fil-politika għal ġustizzja, dik il-ġustizzja irridu u dik il-paċi irridu naħdmu għalija, irridu edu li nafusna f'post skomdu. Peace building is not, it takes effort. Fil-bidu kol semmejna, konna nitkellmu fuq il-bridges u li jisek meta tkun fuq bridge tkun fl-ebda klen, tkun waħdek u għati nagħmel riflessjoni għabda dal-programm. Sibt ħafna f'diti, per nitkellmu ħafna fuq bridge building. U ma nitkellmux fuq il-loneliness li jiġi miegħu u l-peace building u l-bridge building huma fis-sens kważi sinonimi le. U jisu, ġejna full circle, kem għanna bżon narfu li għanna bżon għamlu dal-pass, narfu dal-pass u diffiċli għaxem rezistenza u nkunu ħidna, fl-istessin narfu kem għanna odot li semmejna qabel komunità, il-talb, il-tama biex jgħinuna f'dal-proċess ta' bridge building u ta' peace building. Il-kelma stess, building, Eżatt, It's not automatic, mhux se taqa' mis-sema di, it requires a conscious effort, it requires sacrifice. Ma ħafna drabi ngħidu kemm nixtieq tiġi l-paċi, kemm nixtieq ikun hemm iktar paċi, ma x'qed tagħmel inti biex iġġib il-paċi. Intom tgħidu da, qed niftakar ukoll anke kont sajna fuq il-politiku, ma anke l-profeta. Il-profeta mhux perfett. Il-politiku qatt ma ħajkun għalfejn għax aħna bnedmin. Bas il-ġona prova jaħrab. Ekku. Għal-aħħa. Imma ġifieri anke aħna maħniex perfetti, ġifieri nafu li qed għandna bżonn aħna l-konverżjoni personali fil-ħajja tagħna, għandi nerġa' tiġi l-battalja minn nifsi kemm jien rid naħdem fuq in-nifsi l-ewwel. Però ma jfissirx li ninqata' mis-soċjetà u ma nagħtix it-tu sens tiegħi. Kemm jekk vuċi profetika, kemm jekk nidħol fil-politika, kemm jekk nieħu rwol ta' attivista. M'hemm l-ebda attivista, l-ebda politiku, l-ebda profeta ħajkun perfett. U rridu nkunu noqogħdu attenti li ma niġġudikawx il min qed jipprova. Ma niġġudikax fis-sens li nippretendi li jkun perfett. Għax ħadd ma perfett. Nibda minn jekk ħarsa jien perfett, le nisbalja wkoll. Ġifieri aħseb wara ħadd ieħor ukoll, ġifieri li ħajkun qed jiġi bombardjat minn tant affarijiet. U qed ngħid mhux għax għar minn il-persuna ta' imma da tefa' lilu nnifsu mdiarina. Jiena m'iniex mal-iljuni qiegħed f'gallerija, imma l-ieħor qiegħed allura għandu iktar battalja xi ġielet. Allura nkunu paċenzjużi mal-proċess, paċenzjużi ma' nafusna, paċenzjużi mal-oħrajn li qed jippruvaw jagħmlu xi forma ta' tibdil. U ngħinuhom, jiġifieri il-profeta li jkun waħdu fuq il-bridge, il-politiku, l-attivista, dawk kollha li qed jaħdmu għad-dinjità tal-bniedem, ma ħalluhomx waħedhom. Jiġifieri dik tista' wkoll tkun azzjoni konkreta, forsi jiena mhux
kapaċi u nikteb ittra jew nitkellem jew nibda proġett, m'għandix dawk il-ħiliet, imma naħseb ħila li kulħadd għandu li ma ħallix il-ħuħ jew l-oħtu waħdu. Dawn il-valuri, il-paċenzja ħanina, qed ifakruni wkoll f'dokument li bħala kommissjoni ħriġna fil-bidu ta' dis-sena li propju jitkellem fuq hekk, fuq kif nistgħu nibnu il-paċi fis-soċjetà tagħna. Jismu Jahad, il-kelma ġejja mill-Ebrajk għal unità. U propju jitkellem fuq hekk fost oħrajn, jiġifieri fuq il-paċenzja ħanina, fuq il-kuraġġ kreattiv li inti tuża il-kreattività u l-kuraġġ biex fis-soċjetà toħloq modi ġodda kif nistgħu nħarsu lejn xulxin. Ovvjament fuq il-verità li hija l-bażi ta' kollox għaliex il-paċi ma jistax ikollok paċi mingħajr il-verità u l-ġustizzja, ġifieri naħseb jiena nixtieq nuża wkoll din l-opportunità biex nerġa' nfakkar dan id-dokument li fih ħafna xwieħed jixtar. U kull darba li anke nkun f'diskussjonijiet bħal daw dejjem niftakar f'dak li ktibna fih. U kemm nixtieq li naħdmu iktar fuq anke bħala soċjetà. Fuq di tal-paċi ovvjament hija kelma komplessa u hemm il-gwerer kbar, il-gwerer żgħar. Naħseb il-Papa jitkellem ħafna fuq l-għażla li għandna qudiemna. Ġifieri lil mill-konflitti, traġedji l-kbar li għandna bħalissa wkoll għaddejjin bħal fl-Ukrajna, eċetera. Dawk inżommhom quddiem għajnejna naraw x'nistgħu nagħmlu bħala komunità internazzjonali biex insolvuhom, diffiċli kemm hu diffiċli. Imma l-Papa nirrepeti jitkellem fuq l-għażla li għandna kollha kemm aħna fuq nażlux il-loġika tal-paċi jew il-loġika tal-gwerra. Jiġifieri, flok noqogħdu nifukaw biss fuq il-gwerra fl-Ukrajna, flok konflitti kbar jew żgħar f'pajjiżna. Insaqsu lil nfusna kif wasalna hemmhekk. U nsaqsu lil nfusna kif wasalna hemmhekk biex ma nerġgħux nirrepetu dawk il-passi li ħafna drabi aħna nieħdu biex flok nippruvaw nikkalmaw l-affarijiet, mhux nitfgħu l-affarijiet taħt it-tapita, imma li nsolvu l-affarijiet qabel ma jiggravaw. Inkomplu nibnu, escalation bil-kliem, f'kuntesti oħra bl-armi, sakemm mbagħad twaqqa l-gwerra u ngħidu issa x'nistgħu nagħmlu. Imma għalfejn ħallejt l-affarijiet jaslu dak il-punt. Kien hemm tfisser li kien hemm nies, kien hemm pajjiżi, kien hemm organizzazzjonijiet li ma mxewx bil-loġika tal-paċi imma mxew bil-loġika tal-gwerra. Jien nara ħafna nix insaġġiex affarijiet ta' ma waħda essenzjali hija li aħna ma nitalmux dwar il-passat tagħna, ma nfittxux dwar l-eruq u l-istorja kemm tagħna bħala nazzjon fil-familja tagħna. Allura ma nitalmux mill-iżbalji u d-diffikultajiet li għexna jew għexu l-ġenerazzjoni ta' qabilna. U naħseb dik tgħinna nanalizzaw u naħarsu il-futur b'mod oġġettiv. Jiena b'mod personali dik kien għallimni l-konfessur tiegħi. Il-let it go kien isejħilha. Biex jiena nibda nibni l-kultura ta' paċi, jiena kelli din problema li taqbiżli ħafna meta jkun hemm affarijiet ta' inġustizzja, mhux inġustizzja ma jagħmlu li affarijiet li persuni jkunu affarijiet miżeri ġifieri ta' jew xi ħadd qasamli jew xi ħadd tajjat miegħi. U dak kien qalli ibda billi tajt let it go. Ġifieri d-darba I let it go. Mhux li again nitfgħu taħt it-tapit u nkunu t-tapit tan-nies laqqas la. Imma li ma nħallix dik ir-rabja timexxini mhux fi triq ta' paċi ma fi triq ta' rabja iktar. Allura li ngħid let it go għal dis-sitwazzjoni ngħid ara dak ħareġ li bla doċċ, dawk mhux qed jagħti każ dis-sitwazzjoni li qed ngħix, let it go. U nibda nersaq lura ngħid ara dal-persuna jista' jkun għaddej minn diffikultà llum. Ħanitlob għalih. Allura, nibda nibni sitwazzjoni flok inżid mal-kajus li jeżisti, nibda nibni l-paċi bil-mod. Tgħidli ħatmur minn taħt, ma dak huwa wieħed mill-kost li kultant titmur minn taħt inti.
li ma tkunx komdu inti, ma tkunx dejjem ir-raġun inti. Meta xi ħadd jagħmel għalija għax qed nipprova naħdem b'mod ġust, li ma nirritaljax lura, nirritalja b'mod aggressiv. Tejn biex dak il-persuna nifhem minn fejn ġej u noffri soluzzjoni oħra. Minflok il-gwerra, id-diffikultà, r-rabja. Imma hemm proċess, ġifieri l-ewwel tibda bl-affarijiet iż-żgħar mbagħad tibda tibniha. Ġifieri naħseb irridu nkunu naċċettaw l-umanità tagħna. Again nerġa' ngħidu tagħli maħniex perfetti, rridu nibdew minn l-affarijiet iż-żgħar. U meta nibdew bl-affarijiet iż-żgħar, mbagħad nistgħu nibdew nibbildjaw. Ġifieri jekk min isuq jibda jgħid ħanċedi din, dak il-ħanċedilu. Nibdew nibnew affarijiet aħjar. Fil-fatt meta titkellem Ben, kont naħseb fil-vjaġġ tiegħi lejn ix-xogħol filgħodu. Fej jekk mela jiena ngħaddi mill-Ħamrun, ma nafx jekk semmejniex di qabel fl-episods l-oħra, imma biex nasal ix-xogħol il-Furjana ngħaddi mit-triq prinċipali tal-Ħamrun, min jgħaddi minn dik it-triq hija fal-fejn tinsemmija. Imma jekk ma kull ħaġa li tirritani nirrabja lura on my way to work, sakemm niġi hawn, ħanuża lilek bħala eżempju x'qiegħed hawnhekk. Jekk Ben jagħmel xi ħaġa li ddejjaqni, m'iniex se nagħmel reaction għal dik il-ħaġa, imma ħa nagħmel reaction għal 5 karozzi li ħarġu li fin-nofs. U l-mara li ħarġet fin-nofs kważi qitilta għaliex ma tatx kasi. U xi ħaġa li smajt fuq ir-radio li rrabjatni u l-affarijiet l-oħra. Mbagħad ir-reazzjoni tiegħek kif qed inti Mark ħad tkun escalated, ġifieri reazzjoni tiegħi lejk ħad tkun probably kif taqbad disproportionate to what is actually at hand. Mentri jekk f'dawk l-affarijiet kollha qisu ħadd pasta let it go ta' qisu ħanaħfer, meta niġi għax-xogħol u ltqajt ma' Ben, ejja ħanu nużu l-eżempju li Ben actually jagħmel xi ħaġa ta' inġustizzja. Hemmhekk inkun kapaċi li naffronta bid-dialogu, mhux nirreaktja brabja. Ġifieri mhux qed ngħid kif qed inti Ben mhux insiru tapit, imma at that point kieku ma ħaġ dawk il-passi kollha qabel ta' let it go tipo għal xejn ħana nħaraq u ħanħallija I'm going to literally let it go put it aside, meta nasal għal post fejn qisu nista' nagħmel pass fuq l-inġustizzja li saret lejja li jagħmel sens. Inkun fl-ispiritu li nista' nagħmlu sew. Naħseb ukoll qisu ħarġet mod naturali, imma l-importanza li l-attitudnijiet li semmejna ikunu f'kull ħaġa, tipo they permeate through all our lives. Minn ħajt id-dar għal kif insuq, għal kif naħdem, kif nġib ruħi x-xogħol, għal kif nuża l-flus. Qisu da l-aspett ta' integrità. Jisu wasalna fl-aħħar u diffiċli nikkonkludu jisu dal-klim kollu li smajna tu daw 8 episodi. Naħseb l-istedina tagħna kif edna fil-bidu hija li verament nieqfu naħsbu fuq daw l-affarijiet kollha, ġifieri inti issa semmejt li aħna ma nitalmux mill-ħajja tal-komunitajiet tagħna, mill-ħajja tal-familji tagħna, u ma nitalmux ħafna drabi laqqas mill-ħajja tagħna stess personali għax qatt ma nieqfu u inti semmejt dak li tagħmel kull 6 xhur. Jisu tħares lura, nistgħu nagħmluha kull 6 xhur, nistgħu nagħmluha kull xahar, nistgħu nagħmluha kull jum. Li aħna verament nirriflettu fuq x'direzzjoni qed nagħtu l-ħajjitna f'dal-każ partikolari qisu fejn tidħol ġustizzja, fejn tidħol it-tip ta' soċjetà li qed nibnu, it-tip ta' attitudni li għandna lejn xulxin. What direction of travel are we taking? Maħniex perfetti, ħajkun hemm deviations, imma nek inkunu sinċiri ma' nfusna dejjem hemm a direction of travel. Hija direction of travel lejn iktar paċi, lejn iktar ġustizzja, lejn soċjetà fejn id-dinjità ta' persuna hija rispettata jew bil-maqlub. The general direction of travel. U di kif narawha, kif qalet Emma, ġifieri fl-affarijiet iż-żgħar fid-deċiżjonijiet, jiena nenfasizza ħafna deċiżjonijiet konkreti għax inkella nibqgħu fil-ħsieb u fix-xewqat. Id-deċiżjonijiet tiegħi lejn fejn qed nimxi. Deċiżjonijiet kbar ukoll ovvjament,
imma anki iż-żar. So din l-istedina tagħna li min qed jismana hekk nistidnuh jisaqsi fuq lilu nnifsu lilha nnifisha il-fejn mixjiena. Etnejn biex nibni jew etnejn biex inħott. Etnejn biex ikonna kultura tal-inkontru, tal-laqa jew kultura tal-ħitan. Umbagħad wara nkunu ħsibna u rajna kif għedna llum naraw x'nistgħu nbidlu jekk hemm dejjem hemm affarijiet li nistgħu nbidlu jew x'nistgħu nagħmlu aħjar, jew x'inizjattivi nistgħu nieħdu jew ma' min nistgħu nitkellmu l-importanza tal-komunità. Jiena naħseb hekk kien naċċel din l-istedina tagħna. Ekku, u naħseb forsi nagħlaq b'din niftakru dak li qalilna Ġesu, tibiżawx, jien magħkom. Ġifieri qed sums it up, ġifieri ma nifqux mas-salib għandna r-reżurazzjoni, għandna l-Ġesu li tina tama u nistgħu noħorġu hemm barra u nkunu l-bidla li jixtieqna nkunu. Tajjeb, diffiċli żżid xi ħaġa ma' dan, naħseb jiena li ovvjament dan kien anki mixja għalina feħdimna flimkien u tallimna u nittama li bħalma tallimna aħna jitalmu wkoll iż-żgħażagħ u dawk kollha li ħajsegwu dan il-podcast u nawgura li jagħti l-frott ukoll. Nifquha? Wasalna fl-aħħar ta' dal-vjaġġ, issa bħal tixrifi ta' Emmaus nerġgħu immorru lura. Niġru lura lejn il-komunità. Għadna ma kienniex. Għadna ma kienniex. Mela issa l-għadem mal-mejda. Grazzi Emma tal-paċenzja u tal-support tiegħek. Tant ieħor. Thank you, Bennu. Dan li kontu maħna l-lum ġejtu. No, see you next time. Ekku. Insomma, forsi xi darbohra minn jgħid. Forsi għal-part li namlu issa. Ħsibna, rajna. Issa parti. Ħamorna mhux xi ħaġa. Prosit, guys. Grazzi.